Mill-mixtla ta' Ambjent Malta tqasmu 68 siġra ta' ċipress lil kull kunsill lokali f'pajjiżna bħala simbolu tal-inizjattiva rigal b'imħabba ta' din is-sena bil-ħsieb li residenti f'kull belt u raħal f'Malta u Għawdex ikunu eqreb biex jipparteċipaw f'din l-inizjattiva ban filantropiku fi żmien festiv. L-inizjattiva rigal b'imħabba li qed issir għar-raba' sena konsekuttiva fuq inizjattiva ta' Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela flimkien ma' bintom Georgia May għandha lan biex f'dan iż-żmien festiv l-ebda tifel u tifla f'pajjiżna ma jispiċċaw mingħajr rigal. Dr. Abela qalet li bilan li aktar nies ikunu jistgħu jipparteċipaw f'din l-inizjattiva, is-siġar ta' ċipress se jagħtu l-opportunità li jitpoġġjew ir-rigali taħtom fil-lokalitajiet rispettivi jekk ma jkunux jistgħu morru bir-rigal fi Pjazza Kastilja. Filwaqt li ħeġġet li kulħadd jipparteċipa, Mart il-Prim Ministru stqarret li s-sem tar-residenti kollha juri biċ-ċar il-ġenerożità u s-solidarjetà li għandu l-poplu Malti Wawċi. It-qassim ta' siġar qed isseħħ kif għall-ewwel darba l-edizzjoni ta' din is-sena se tkun qiegħda ssir b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża u s-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li permezz ta' din l-inizjattiva se nkomplu nilħqu aktar tfal. Hija żiedet li fit-tmiem ta' din l-edizzjoni is-siġar se jitħawlu fil-lokalitajiet rispettivi b'tifkira wkoll tal-istess inizjattiva. Minaħa tagħha segretarju parlamentari Alison Zerafa Ċivelli innotat li l-Kunsilli Lokali kollha qegħdin jipparteċipaw fl-inizjattiva rigal b'imħabba u faħret il-ħidma tagħhom.